Juri ħanmorru naraw tafu li ftitilu tlabni konċessi li tamlu għal 50 euro fuel grazzi għall-enemet naraw xamiltu. Għedin fil-bidu ta' frar, għax ma nafx eżattament ma ħajkun qiegħed jidher u hawnhekk magħna għandna lil Xarlo Spiteri. Xarlo, kieku kelli ngħidlek xi ktibtilna inti li lest illi tagħmel għal 50 euro fuel. Namela. X'ħad tagħmel? Naqbeż qabża l-baħar. Qed tinnutaw naħseb l-arja kiesħanga biex qiegħed hawnhekk naħseb wara biex taqbeż. Xarlo, m'hemmx ħafna iktar xi ngħidlek jiena ħlif. Law ma tajba. Snaraw. X'e tħoss qabel ma tajba? Li għal-bidu sakemm taqbeż tħossa naqajek. Li tħossa naqajek jesa, mhom biex intaqdef qatt daqsek. Deal mela ħana lek x'nagħmlu bħala deal. Minnaw tom sal-landa u lura, tagħmelha fidejk, fidejk. Sinjuri, qed naraw l-awwiem ħajilħaq. Sforz, naqrajnuna mill-mewġa. U tela wkoll, sinjuri, ma mitx għadu, ma mitx. Xarlo hija ħdejna. U ta' raġel li jint kif qed tħoss bħalissa. Naqjesħaw. U tal-li jint għamilt dak illi wetna propju Xarlo u hawnhekk għandek 50 euro. 50 euro voucher. Thank you. U għandek basket merchandise. Grazzi Thank you. għall-element. U għawnek għanġiblek. Xugaman. Għamilta. Għamilta. Prosit. Issa mbatek kien għalek xaħġa tipota bibubek aħna maħnix l-sport. Le, ħrajdu. L-ura l-studio.